L-eks Ministru Michael Falzon li kampanja mal-Moviment IVA għal matul il-kampanja referendarja il-Partit Nazzjonalista waqaf livell baxx. Il-medja tal-Partit Nazzjonalista ma setax tkun imprudenti u xi minn daqiet waqgħet livelli li qatt ma kont nobser li taqa' fihom. Qal li issa l-Prim Ministru għandu jmexxi immedjatament din il-kwistjoni fil-Parlament. Naħseb li issa rrid iwarrab din l-ixju min-nofs u sa ċertu punt huwa kien fl-interess tiegħu li tgħaddi għax kieku m'għaddiġ li l-ixju kienet tibqa' tqum u tibqa' tfixklu. Jeffrey Pullicino Orlando li flimkien ma' Evarist Bartolo ressa l-proposta tal-liġi għad-divorzju appella lid-deputati biex issa jbaxxu rashom għar-rieda tal-poplu. L-ewwel qabel kollox għandhom jaraw il-ġid nazzjonali u żgur naħseb l-ewwel qabel kollox membru parlamentari li jixtieq li jibqa' jseħħ demokratiku għandu jisma' żgur il-vuċi tal-poplu kif espress fl-aktar xi ħaġa demokratika, fl-aktar ħaġa demokratika jista' jkollok ir-referendum nazzjonali. Xavier Balzan fil-blog tiegħu fuq is-sit tal-Malta Today saħaq li dan ir-riżultat huwa l-bidu ta' tmiem ta' Gonzi PN. Qal li der fiċ-ċar kif il-kampanja kontra d-divorzju kienet organizzata u finanzjata mill-Partit Nazzjonalista u l-Knisja. Il-Partit Nazzjonalista kienet jappoġġja bisħiħ il-moviment le Paul Burxover fil-counting hall. Ir-rabta bejn il-Partit Nazzjonalista u l-moviment le kienet ċarissima.